Mark, x'kien l-ispirazzjoni jew l-inkwiet ewlieni li wassal biex twaqqfet BirdLife Malta? L-ewwel qed iridu nżommu f'moħħna li qed nitkellmu dwar iktar minn 60 sena ilu, fin-1962 kienet waqfet dak iż-żmien laqas konna BirdLife Malta, konna l-Malta Ornithological Society. Għarrejt. U l-isem tan-nofs huwa importanti ornithological għax tfisser l-istudju tal-asafar. Meta kienu kreaw din l-organizzazzjoni, grupp ta' nies li kienu jħobbu n-natura ta' iż-żmien, illum ħafna minnhom ħallewna ukoll. L-għan prinċipali tagħhom kien isma' Malta hija gżira fil-Mediterran, l-asafar jpassu regolari. Tajjeb li nibdew nistudjawhom xjentifikament, jiġifieri, għaliex dak ittina s-saħħa l-informazzjoni ta' kif imbagħad nipproteġuhom. U allura huma l-intenzjoni tagħhom kienet illi l-intenzjoni li f'Malta jibda jkun hawn protezzjoni, jiġifieri qed nitkellmu dwar żmien fejn il-liġijiet kienu qabel l-indipendenza, jiġifieri qed nitkellmu fejn il-liġijiet kienu għadhom qed jiġu mfassla, jiġifieri dawn kellhom viżjoni kbira ta' se jkun hemm bżonn fil-pajjiż tagħna fejn jidħol rigward il-protezzjoni tan-natura, però focus partikolari fuq l-asafar. U l-focus tal-asafar dan punt importanti għalina mhux għax aħna l-asafar biss. Imma l-asafar huma tip ta' annimali huwa indikatur, jiġifieri jurik kif sejra n-natura kollha. Jiġifieri jekk aħna qed nistudjaw l-asafar, minnhom nindunaw kif inhu l-ilma pereżempju, jekk hux mielaħ ħafna, jekk għandu xi tossiċi, jekk għandu nutrienti tajbin jew ħżiena, skont mill-ikel li qed jieklu. Jiġifieri hemm ħafna studji tal-asafar li huma li jtina informazzjoni dwar kif sejra d-dinja llum il-ġurnata. Jiġifieri climate change, pereżempju xi ħaġa li llum kulħadd jitkellem fuqha, ħafna studji li jsir fuq il-climate change huwa wkoll fuq l-asafar. Għaliex huma jindikawna li qed tinbidel il-klima għaliex qed naraw l-asafar iktar kmieni, pereżempju, meta jpassu minflok qed jistennew biex ipassu lejn ir-rebbija qed narawhom jiġu kmieni. Għaliex għax qed ikun hemm ħafna iktar sħana fl-Afrika, allura jibdew jitilqu lejn in-nord iktar kmieni milli kienu qabel. U għal min forsi ma jafx eżatt ix-xogħol ta' BirdLife Malta, kif tiddeskrivi xogħolkom f'kliem sempliċi? Ara, llum il-ġurnata x-xogħol huwa vast ħafna. Jiġifieri għandek dak ix-xogħol li nagħmluh direttament mal-ambjent, jiġifieri l-konservazzjoni, mela qed nitkellmu dwar ir-riservi naturali li għandna fejn hemm management plans għal posta li aħna obbligati bħala pajjiż imma anke ovvjament bħala organizzazzjoni li qed immexxuhom li naderixxu magħhom ħalli nkunu ċerti li l-ekoloġija ta' kull sit tiġi preservata. Dika parti żgħira. U mbagħad għandek ukoll l-aspett ta' konservazzjoni tal-istudju tal-asafar, jiġifieri kemm studji li nagħmlu mal-gvern biex jibgħat rapporti lill-Unjoni Ewropea, pereżempju, bħala obbligu ta' membru stat fl-Unjoni Ewropea. Dawk nagħmluhom aħna l-istudju tal-asafar. U ovvjament ir-riċerka li nagħmlu aħna speċjalment fuq l-asafar li jbejtu f'Malta u l-asafar tal-baħar. Fil-fatt milux il-gvern għadu kif ħareġ siti partikolari bħal Gżejjer ta' San Paolo, eċetera, li għandhom jiġu protetti minħabba l-istudji li għamilna aħna. Dik hija l-konservazzjoni, ma mbagħad għandek in-nies li huma parti min-natura wkoll. Allura tajjeb li aħna nfasslu strateġija biex naħdmu ma' tfal tal-iskola, għandna programm interessanti ħafna dinja waħda, fejn it-tfal jiġu mhux jitalmu biss fuq in-natura, imma jitalmu ġon natura, jesperjenzaw in-natura. Għax ovvjament inti tinduna kemm sabiħa n-natura u tesperjenza, awtomatikament tkun trid tipproteġiha. U l-iktar ħaġa li nagħmlu lit-tfal u meta nippruvaw nurruhom illi meta inti tmur fl-ambjent naturali, inti ġejt mistieden minn dik li ngħidulha Mother Nature, l-om tan-natura. U bħal meta tmur għand ħabib tiegħek id-dar tiegħu jew ikollok parti għand xi ħadd, inti u ħireġ ma tgħidx kemm hu sabiħ dak il-vażun ħanieħdu miegħi, ma taqtax fjura min-natura biex toħod għad-dar, ma tħammitx kemm jista' jkun jew jekk tħammeġ għax naturalment jekk kielt tipprova tgħin fit-tindif u tnaddaf int ukoll. U dak huwa mod tajjeb ta' kif it-tfal jindunaw illi u japprezzaw illi n-natura mhix qed hemmhekk biex nieħdu minnha. Forsi kultura li uritna tul iż-żminijiet minħabba l-istat ekonomiku fl-antik li aħna rridu nieħdu ħafna min-natura. Imma illi għandna naħdmu u ngħixu s-sinerġija man-natura. Imma mbagħad ukoll konna ħafna xogħol ma' NGOs oħra ambjentali biex nippruvaw f'dal-pajjiż ikonna gvernijiet ikunu min ikunu b'kuxjenza lejn l-ambjent naturali.
ħalli meta jfasslu l-liġijiet, meta jfasslu l-pjan ekonomiku, jieħdu consideration il-bżonn li jkollna natura b'saħħitha għal ġid ta' kulħadd, speċjalment għal dawk in-nies illi m'għandhomx ir-riżorsi jew l-sitwazzjoni finanzjarja li meta jridu break jaqbdu jsifru. Din hija xi ħaġa soċjali, dawk in-nies li forsi m'għandhomx dak iċ-ċans li jsifru barra minn Malta għandhom ikollhom il-lok li jmorru fin-natura Maltija biex jistrieħu huma wkoll. X'inhi l-ikbar storja tu suċċess li intkom kburin biha hawnhekk fil-BirdLife? Jien naħseb illi hemm numru. Eżattament, daw il-Gawwi huwa wieħed mill-iktar asfur komuni f'dan żminijiet jiġu mill-Ewropa kollha, speċjalment tal-Lvant, u jqattaw ix-xitwa f'dan il-post fis-Salina. Bażikament l-ikbar suċċessi tal-BirdLife kważi huma dak kollha li semmejt bħala sezzjonijiet ta' x'namlu dik li ngħidu l-bird's eye view tal-BirdLife kollha tipo, jiġifieri kemm is-suċċessi li kellna fil-konservazzjoni, fil-mod ta' kif qed immexxu r-riservi tagħna, anke rbaħna onuri tal-mod ta' kif qed immexxu r-riservi f'pajjiżna. Jien naħseb all in all diffiċli biex naqbadlek l-ikbar suċċessi għaliex kollha fihom il-valur u naħseb illi we're on the right track on all lines jiġifieri. U x'inhi l-ikbar theddida li tara għall safar bħalissa u fejn tara BirdLife 10 snin oħra, 5 snin oħra? Ara, jekk hemm xi ħaġa waħda żguri li l-BirdLife illum il-ġurnata għadha relevanti. Issa NGO tiġi krejata xi jkun hemm gap fis-soċjetà, jiġifieri kieku l-għasafar ikunu protetti kif suppost, hemm l-infurzar kif suppost, in-nies qed igawdu l-ambjent naturali, l-liġijiet ta' pajjiżni huma kif huma, jista' jkun li l-BirdLife ma jkollix bżonn teżisti iktar, jiġri kważi l-għan tagħna hu li ma jkunx hemm bżonna iktar fil-pajjiż. Ma naħseb li sa 10 snin oħra ħajkun hemm dan il-bżonn li aħna nibqgħu ninsistu fuq il-viżjoni u l-missjoni tagħna llum. Naturalment l-ikbar teddida li għandna fil-pajjiż jibqa' il-kaċċa legali fuq għasafar protett, u wkoll l-ixxu tal-ippjanar. Aħna pajjiż żgħir, allura l-ippjanar huwa iktar importanti. Għax pajjiż żgħir siġra tiswa ħafna iktar minn siġra li hemm taħt l-Alpi fl-Awstrija u fil-Ġermanja. Għalina l-kosta hija ħafna iktar importanti mill-kosta li għandha l-Italja għax għandha ħafna. Aħna għandna ftit. Allura rridu nesiġu li l-ippjanar u l-preservazzjoni ta' dak li għandna wirt naturali jibqa' hemmhekk għax il-wirt naturali huwa wkoll wirt ta' esperjenzi tan-nies, huwa dak li jagħmel lilna bħala Maltin. Ma nistgħux nitilfu dak li għamilna Maltin ukoll, jiġifieri dawn huma punti importanti. Ġejna wasalna ħin il-qari.